Storja oħra mill-ktieb Minn fuq il-għadba ta' Charles Asa jisimha Elija. Fit-triq kien joqgħod wieħed jismu Elija. Kien fih karattru, praspar waħdu. Il-gost tiegħu li jara kif jagħmel biex jiġbed l-attenzjoni, ukoll jekk jaqgħażu fjett. Ma kienx iħabber rasu, kien hemm min kien iqisu baħnan. Iżda llum nifhem li ma tantx kien baħnan. Meta kelli xi 18-il sena u kont għadni kif bdejt naħdem, ferħan li issa kelli l-flus fil-but, kont sirt ħabib tiegħu għalkemm kien ikbar minni fis-snin. U kien minn din il-ħbiberija tagħna li sirt naf aktar dwar Elija. Darba qalli li meta kien għadu daqsxejn ta' tifel, ommu daħlitu abbati biex forsi jrabbi xi ftit għaqal. Lejla waħda kellu jgħin lil Patri Rafel waqt il-barka ta' filgħaxija. Dan Patri Rafel kien bniedem nervuż għall-aħħar u kull kuntrarju kien idejqu. Elija mar il-Knisja u daħal fis-sagristija jistenna lil Patri Rafel. Fis-sagristija ma kien hemm ħadd. U Elija iddejja idur u jaqgħad waħdu hemm ġew. Beda jara x'ħajivvinta. Fl-aħħar beda jiftaħ l-armarji li ma kinux maqfula u f'ħin minnhom lemaħ fl-ixkun inbit tal-quddiesa. It-tentazzjoni jelbitu. Mexa fuq il-parir ta' kittieb famuż u biex jeħles mit-tentazzjoni ċeda għaliha. Fetaħ il-fliexkun, ħabela u oġbu u ħabela oħra u oħra. U fl-aħħar ħassu stordut. Iżda kif kien sejjer lejn id-dar, jitfaċċa Patri Rafel li ma ħallihx jitlaq. Aqbad dak il-fanal u għajjax sar il-ħin, qallu l-Patri. Elija li kien jibża minn Patri Rafel daqs il-barta jannar, qabad il-fanal li kien imwaħħal fuq l-asta twila u beda miexi wara Patri Rafel għal fuq l-artal. Waqt li Patri Rafel kien qiegħed jgħid l-aħħar tal-biet, Elija kien arkub tejħ fuq l-aħħar tarġa tal-artal, jipprova jżomm sod biex ma jaqax. Imma fl-aħħar ma felaħx hekk iżomm aktar. L-inbit kien qed jagħmel tiegħu. Il-fanal beda jixxengel u l-ftit nies li kien hemm fil-Knisja indunaw li Elija kien ġralu xi ħaġa. Fl-aħħar Elija kellu jagħti ruħu b'mirbuħ lill-għasir li hemm fermentat. Telaq il-fanal u dan niżel b'tiżbita kbira ħdejn Patri Rafel li jekk kif sema dak il-ħoss inħasad u qam jgħajjed kemm jiflaħ. Il-farsa li kien hemm dakinhar fil-Knisja ma tintesa' qatt u dik kienet l-aħħar darba li Elija għamilha ta' abbati. Darba oħra kien qalli għax jiena mhux Elija jisimni ta' propjament. U hawn qalli l-ġrajja kollha. Meta twieled, missieru flimkien ma' xi qraba oħra kien ħadu l-Knisja biex jitammet u bekk ikabbar in-numru tal-fidili li kien hemm fir-raħal. George, missier Elija, kien minn ħal-Qormi u San George għalih kien l-akbar u l-aqwa qaddis. Għal ġenerazzjonijiet sħaħ dan l-isem kien jingħata lill-ewwel tifel li jitwielet f'kull familja. U issa missier Elija rid jagħmel l-istess. Il-kappillan staqsih, se nsemmuh? U mhux Elija sur kappillon, wieġbu George bid-bissima. U l-kappillan niżżel Elija għax hekk fehmu. Xi xahar wara George iltaqa' mal-kappillan ħdejn it-suntier tal-Knisja u dan staqsih kif kien sejjer Elija. Do minnu? Ora min? It-tifel tiegħek li għammidna ftit ġimgħat ilu. Imma dok mhux Elija jismu? ħatfu George. Mela x'ismu? Dok George jismu, wieġbu missier it-tifel. Dak Elija jismu, sostna l-kappillan. Le ħej, reġa' missier Elija. Dok George jismu. Xi żball għandek? Imma jien George semmejtu.
Mint li mhux hekk qedli. U jien ktibt kif qedli, qal il-kappillan. Imma jien mhux George għedlek, fakru Missier Elija. Leħej, inti qedli Elija. U komplew jargumentaw sakemm fl-aħħar intebħu bl-iżbal. U l-ewwel darba wara tant ġenerazzjonijiet inkisret it-tradizzjoni fil-familja. Kellu jkun Elija li jiksira mingħajr mariet. U miskin George kellu jara kif jagħmel u jgħid lil kulħadd li jibnu kien jismu Elija u mhux George. U dan kollu waslu biex kisira ma tal-familja li għalihom San George kien jiġi l-ewwel u qabel kollox. Din il-rajja ġieli smajta bħala ċajta. Forsi Elija kien qed jivvinta meta qal li x'kien ġralu jew iċ-ċajta oriġinat minn ġrajjietu, min jaf. Matul ix-xhur tas-sajf fil-għaxijiet, ħafna nisa li kienu jqogħdu fit-triq tagħna kienu joħorġu fuq l-etibi jew bis-siġġijiet u hemm kienu jqogħdu jilagħbu t-tombla jew iqassqsu fuq in-nies. Dan kien passatemp favorit fit-triq tagħna. Ħadd minnhom ma kien jaf jaqra għax fi żmienhom ommijiethom ma tantx kienu jħabblu rashom biex jgħallmuhom l-iskola. Iktar kien importanti li l-tifla talli ma taħsel, tnaddaf, tgħaddi, tħitu s-sajjar. L-iskola kienet meħtieġa għar-raġel li kien irid jaqla l-għejxien tal-familja. L-għaxqa tagħhom kienet meta xi ħadd li jaf jaqra kien jiddobba xi rumanz u joqgħod jaqralhom. U jekk ikun xi rumanz mimli traċedji, biki u vendetti tant li għar. Kienu jieħdu gost jibku u għal dan ix-xogħol kien jidħol Elija. Kien jara minn fejn iġib xi rumanz minn dawk tal-faxxikli u hemm erħilu jaqra b'dawk in-nisa miġburin madwarhom attenti li ma jmorrux jitilfu xi kelma. Imma Elija waqt li qed jaqra tgħidx kemm kien jivvinta u jżid ma dak li kienu kun hemm miktub. U l-gost tiegħu iwerwel lil dawk in-nisa jew ibikkihom. Kull rumanz kien iġibu darbtejn daqs li hu. L-istess kien jagħmel meta jaqralhom xi siltiet mill-gazzetta, jivvinta u joħloq minn żniedu. U l-għada dawn imorru fil-ħwienet u jgħidu xi jkunu semgħu mingħand Elija. U mur mirihom. Darba minnhom fil-karnival libes li żar abjad u ħareġ jiġri mat-toroq tar-raħal bil-lejl. U tgħidx kemm werwer nies. Imma għal naqra ma marx id-dinja l-oħra għax kien hemm wieħed ma jaħsibhomx u taħ daqtej sew. Kont nieħu gost nieqaf nitkellem miegħu. Illum m'iniex se nirrakkonta aktar mill-praspar tiegħu. Forsi xi darba niktibhom kollha fi ktieb.